Waqt żjara il-ġimgħa filgħodu minn MART il-Prim Ministru Dr Lydia Abela fiċ-Ċentru ta' Taħriġ għall-persuni b'diżabilità, flimkien mal-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Julia Farrugia Portelli, saret diskussjoni miftuħa ma' bosta persuni b'abilitajiet differenti. Dawk preżenti staqsew u ddiskutew diversi suġġetti u sfidi li jiltaqgħu magħhom ta' kuljum. Fosthom il-pandemija, l-attivitajiet li għamlu u kif qed jippreparaw għall-festi tal-Milied. Il-persuni b'diżabilità semmew ukoll ix-xewqat u l-aspirazzjonijiet tagħhom għall-futur. Fiċ-Ċentru ta' Taħriġ fi Fleur De Lys, One Use iltaqa' ma' Natalie Cremona fejn kelmetna dwar l-esperjenza tagħha fiċ-Ċentru. Pinġu ngħin l-oħrajn, ngħin l-isħabi, ngħin il-kulħadd. U hemm xi affarijiet li iktar li jogħġbuk li tagħmel hawnhekk? Impinġu naħdem il-ganċ. MART il-Prim Ministru Dr Lydia Abela innotat il-kapaċitajiet li għandhom dawn il-persuni, fosthom id-diversi crafts li kienu eżebiti fil-kurituri, filwaqt li semmiet kif meta naqdu l-abilitajiet kollha tagħna f'daqqa, kapaċi nagħmlu bidliet pożittivi kbar. Jiena kapaċi nagħmel xi ħaġa, inti kapaċi tagħmel xi ħaġa differenti, u ħadd ieħor kapaċi jagħmel xi ħaġa differenti. Imma meta naqdu l-kol flimkien kapaċi nagħmlu ħafna u kapaċi nġibu l-bidliet illi hemm bżonn. Għalhekk illum niċċelebraw, matul din il-ġimgħa niċċelebraw l-abiltajiet ta' kull wieħed u waħda minnha. Il-Ministru Julia Farrugia Portelli spjegat kif malli rifset l-għadba ta' dan iċ-ċentru innutat sens ta' komunità maquda. Il-kelma diżabilità tinħarsu lejha mill-aspett wiesa' tagħha, id-diżabilità li mhux neċessarjament tidher ma' dawk id-diżabilitajiet li ma jidhrux li għat-tema li adotta l-Gvern Malti bbażata fuq it-tema magħżula mill-ġnus maquda, imma l-kelma inklużjoni fis-sens wiesa' tagħha li aħna rridu niffukaw fuq l-abbiltajiet ta' kull wieħed u waħda minn dawk il-persuni li għandhom diżabilità. Preżenti kien hemm ukoll il-Kummissarju għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità Oliver Xikluna, fejn qal li huwa dejjem ħadem qatih biex jitkellem f'isem ħadd ieħor. Tenna kif din l-attività tal-lum kienet kruċjali sabiex persuni b'diżabilità jwasslu ħsibijiethom, ħalli nkomplu ntejbu s-servizzi eżistenti u jkunu aktar inklużjoni fis-soċjetà.